Żieda oħra fit-turisti li ġew f'pajjiżna f'Settembru komplet issaħħaħ ir-riżultati miksuba sa issa din is-sena. Tant li fl-ewwel 9 xhur tas-sena n-numru ta' turisti li ġew Malta fi stabbilimenti ta' akkomodazzjoni qabżu il-1,200,000. Żieda ta' 1.7% fuq is-sena li għaddiet li diġà kienet waħda rekord. Li qabżu s-7 miljuni, żieda ta' 1.2% fuq is-sena li għaddiet. Jekk wieħed janalizza x-xahar ta' Settembru li dwaru l-NSO ta' dettalji aġġornati, isib li l-wasliet fi stabilimenti ta' akkomodazzjoni qabżu il-156,000. L-iktar popolari kienu l-lukandi ta' erba' stilel li ħadu 45% tat-turisti. Il-medja ta' waqfa f'Malta f'Settembru kienet ta' ftit inqas minn 6 lili. F'Settembru kien hemm 176 stabiliment ta' akkomodazzjoni li fissru iktar minn 18,000 kamra u 41,000 sodda. Intant dawn ir-riżultati intlaqgħu b'mod pożittiv mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu li nnutat ukoll kif hawn xra żieda pożittiva f'dawk li huma turisti f'Settembru.